Natukom il-lejla tajba u l-lejt it-tajjeb. Mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb f'Taċċawla, il-Belt Victoria Għawdex, nilqgħukom għal din il-lezzjo divina għal-jum ħadd lejt. Il-Vanġelu illi se nirriflettu fuqu flimkien mal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma u għal-Vanġelu tad-dixxiepli ta' Emmaus. Il-Vanġelu li wkoll qiegħed imexxi lill-Knisja f'Għawdex matul il-pjan pastorali diċesan illi qiegħda tiċċelebra bħalissa. Il-Kor Diċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorian Portelli janima bħas-soltu din il-lezzjo divina illi llum tagħlaq b'xi mod il-mixja tagħna matul iż-żmien tar-Randan imma tiftaħ il-mixja tagħna matul iż-żmien qaddis tal-Għid fejn kull nhar ta' Sibt se nkomplu wkoll bil-lezzjo divina, ir-riflessjoni fuq il-kelma ta' Alla għal ħajjitna. Għalhekk ejjew nilqgħu il-kelma, il-bxara tajba mimlija ferħ illi ixxandrina l-Knisja llum f'dan il-jum qaddis tal-qawmien tal-mulej tagħna mill-mewt. Flimkien mal-kor insegwu u nkantaw l-ewwel innu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu. O Alla, illum bibnek il-waħdini, il-mewt ġiet meluba u int ftaħtilna l-bieb tal-ħajja ta' dejjem. Għatina li aħna u niċċelebraw il-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-mwiet, niġġeddu bl-Ispiritu qaddis tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wieqfa għal kant tal-Alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li 2 mid-dixxiepli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom.
imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja. U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-Emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu, kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael, iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħażduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' biruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bot. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina u għaw jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura? Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalem. Hemm sabu l-11 u l-sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nodu bil-qiegħda.
wara li dal-lejl smajna l-aħbar tal-qawmien u iż-żewġ tirġiel li mbagħad għall-luqa setgħu kienu wkoll żewġ anġli x'daqqa jsejħilhom irġiel u oħra jsejħilhom anġli fil-Vanġelu. Qalu lin-nisa għalfejn qegħdin tfittxu lil dak li hu ħaj fost il-mejtejn. Sal-luqa kien inkwetat, ippreokkupat kif se jgħin lin-nies tat-tielet ġenerazzjoni, jiġifieri lilna, biex niltaqgħu kif niltaqgħu ma' Ġesu ħaj illum, b'differenza minn San Mattew, San Marku u San Ġwan. Sal-luqa kiteb iktar tard. U allura kiteb lil nies li ma kellhomx kuntatt dirett ma' xhieda, ma' nies li kellhom l-esperjenza tal-ħajja ta' Ġesu. U minħabba fek kellu l-preokkupazzjoni sal-luqa li jipprova juri b'mod preċiż, b'mod prattiku konkret, kif in-nies ta' żmienu setgħu jagħmlu esperjenza ta' Ġesu ħaj. U dan il-Vanġelu li għadna kif smajna, l-Vanġelu ta' dixxipli ta' Emmaus propju għandu l-iskop li jgħinna nifhmu kif nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu ħaj illum. Mhux biżżejjed li tkun taf li hemm restorant li jagħmel ikel tajjeb, mhux biżżejjed. Titmur u tipprova biex tgħid iwa tassew tajjeb. Mhux biżżejjed li ngħidu li Ġesu qam, ikun qam għal xejn. Dak ir-restorant ikun hemm għal xejn sakemm jien ma mortx u provajtu. Ġesu jkun qam għal xejn. Nkunu għamilna festa kbira għal xejn. Sakemm aħna jien u intom ma nagħmlux esperjenza tiegħu ħaj fil-ħajja tagħna, sakemm ma niltaqgħux miegħu ħaj. U dan l-iskop tal-luqa fil-qari li għadna kif smajna fil-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu jibda dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Jiġifieri dakinhar stess, il-bieraħ stess, il-lum stess li qegħdin niċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu. Jerġa' San Luqa minn flok l-ewwel jum tal-ġimgħa jgħid l-ewwel fost is-sibtijiet. L-ewwel fost is-sibtijiet. Imma bil-kelma sibtijiet qiegħed jifhem il-ġimgħa. Imma ma jgħidx kif is-soltu jgħidu l-Griegi l-ewwel jum tal-ġimgħa, jgħid l-ewwel fost is-sibtijiet. Jgħidha b'tali mod li jgħinna nifhmu jgħinna mmorru lura għall-ktieb tal-Ġenesi dak li qrajna l-bieraħ fl-ewwel qari għall-ewwel jum fl-ewwel jum li fih Alla mid-dlam, mill-kaos, mit-taħwit jibda joħloq. Issir il-ħajja, ikun hemm il-ħajja. U San-Luqa rid jurina li dak il-bidu tal-ktieb tal-Ġenesi issa spiċċa. Hemm bidu ġdid. Hemm bidu ġdid. Mhux jiġġedded dak il-bidu, mhux jittranġa dak il-bidu le. Imma qiegħed jitkellem minn bidu ġdid. U bir-raġun għaliex għax aħna nafu li minħabba l-egoiżmu tiegħu Adam aħna rridu ġab id-dnub, imma forsi niftehmu iktar jekk ngħidu li bl-egoiżmu tiegħu Adam ġab id-batija u ġab ħafna diffikultajiet fir-relazzjonijiet. Kemm ma' Alla, kemm mal-bnedmin kif ukoll mal-ħolqien. Dak hu id-dnub. Meta l-ordni tal-paċi, tal-imħabba, tal-komprensjoni, tal-aċċettazzjoni ta' xulxin jitkisser, dak hu id-dnub. U minħabba fek x'ġara, minħabba fek daħlet il-mewt jew aħjar, il-mewt għalina l-kull wieħed u kull waħda minna għandha viżjoni tas-sew kera. Il-mewt għandha viżjoni tas-sew kera, beżżana l-mewt. Issa bidu ġdid, għaliex? Għax Ġesu li huwa Adam il-ġdid bl-ubbidjenza tiegħu bil-rida tiegħu illi jingħaqad ma' dak li rid minnu l-missier, Ġesu iġib il-ħajja. Jeħlisna mill-mewt u jġib il-ħajja. Ġara li dakinhar tejn id-dixxiepli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus. Xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Ġesu li għadu kif qam, però ħalla l-qabar vojt. Ħalla warajh
diversi tipi ta' interpretazzjoni. Ġifieri kulħadd seta' jinterpreta dik il-ġraja kif ritu. Il-qabar vojt tista' tinterpretah kif trid int. U dawn iż-żewġ dixxiepli interpretaw il-qabar vojt bħala falliment. Għaliex għax huma xtaqgħu li Ġesu ikun dak illi jeħlishom mill-ħakma tar-Rumani, ikun dak illi jagħtihom lil-Lowt dinjità u identità bħala poplu. Dan ma sarx għax Ġesu miet, għax Ġesu miet, huma sfaw frustrati għall-aħħar għax id-deċiżjoni li kienu ħadu li ħallu kollox imorru wara Ġesu spiċċiet falliment kbir. Reġgħu lura lejn Emmaus, tbegħdu minn Ġerusalemm, tbegħdu mill-komunità, tbegħdu mill-grupp ta' 12, prattikament imdejqin biex jerġgħu jibdew il-ħajja illi kellhom qabel. Dak li kienu għamlu għal 3 snin sewa għal xejn. Jiena nixtieq li hawnhekk kull wieħed u kull waħda minna idaħħal ftejt il-problemi, id-diffikultajiet, il-frustrazzjonijiet, id-dwejjaq li ngħaddu minnhom fil-ħajja. Is-slaleb li jkollna fil-ħajja. Is-sabiħ ta' din il-ġrajja huwa li għandna lil Ġesu illi imur ifittex lil dawn id-dixxiepli, jidħol fil-ħajja ta' dawn id-dixxiepli. Dawn id-dixxiepli ma staqsewx għalih. Dawn id-dixxiepli ma fiċċewx, anzi. Għalihom Ġesu kien spiċċa, falliment totali. Imma propju f'dan il-Vanġelu Ġesu imur jiltaqa' magħhom, imur jiltaqa' man-nies li jinsabu fid-diffikultà huma mexxin. Jiena naħseb illi fihom f'dawn iż-żewġ dixxiepli nistgħu naraw lil kull wieħed u lil kull waħda minna fil-mixja tal-ħajja tagħna, kulħadd fejn wasal, kulħadd bil-frustrazzjonijiet tiegħu, bid-diffikultajiet tiegħu, kulħadd bir-rabja illi xi ftit jew ikollna anki lejn Alla, mhux biss lejn xulxejn. Għax meta l-affarijiet ma jmorrux kif nixtiequ aħna, ħafna drabi nimtlew bir-rabja lejn Alla. Id-dixxiepli kienu jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara, jgħidilna l-Vanġelu. Imma il-kelma użata aktar milli jitħattu bejniethom kienu qegħdin prattikament jagħmlu omilija lil xulxejn, omilejn jgħid Salluqa bil-Grieg. Prattikament qishom qegħdin jippruvaw jistruwixxu lil xulxejn bħal meta hom lil bina tipprova tgħidlu jien għedlek biex tagħmel hekk jew ma tagħmilx hekk. Jew bħal meta aħna nippruvaw nimponu l-idea tagħna fuq ħadd ieħor, immaġinaw kemm nieħdu gost meta xi ħadd jimponi l-idea tiegħu fuqna. U dan dak li kienu qegħdin jagħmlu. Jitbedu minn Ġerusalemm għaliex għax sfaw falluti prattikament il-proġett tagħhom, il-pjan tagħhom ma wassalhom imkien. Ġerusalemm fl-Iskrittura dejjem is-simbolu s-sinjal tal-laqgħa tal-bniedem ma' Alla li titbiet minn Ġerusalemm ifisser li tagħti darek lil Alla u tfittex l-affarijiet tiegħek, tfittex il-pjanijiet u l-proġetti tiegħek. Allura dawn tbedu minn Ġerusalemm. U kif titbiet minn Ġerusalemm, mhux biss titbiet minn Alla, ma tispiċċa wkoll biex titbiet minn xulxejn. Tispiċċa wkoll biex tiġġieled ma' xulxejn, tidħol f'konflitt wieħed mal-ieħor. U Ġesu jidħol propju magħhom f'din is-sitwazzjoni. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Allura l-idea li toħroġ, il-figura li toħroġ, l-immaġni li toħroġ tal-persuna ta' Ġesu hija ta' xi ħadd illi jimxi mal-bniedem mod speċjali fid-diffikultà, mod speċjali fil-problema. Il-mixja tal-ħajja tagħna qatt mhi lineari ta' ħadd minnha. Kollha magħmula minn niżliet, minn telat u minn liwijiet, kultant liwijiet koroħ. B'dan il-Vanġelu Ġesu b'mod sempliċi imma fl-istess ħin b'ċarezza skjaċċanti enormi qiegħed jgħidil nisma'. Jien qiegħed magħkom fit-triq. Ma ninsewx illi
Il-Ġdid Testament, il-ħajja nisranija isejħilha aktar minn darba bħala t-triq. U Ġesu u dak li jimxi magħna fit-triq, anki meta aħna ma nindunawx bih. Interessanti il-mixja twila li għamlu flimkien dawn ta' madwar 2 u nofs, 11 kilometru. Mixja twila flimkien u daw ma jindunawx li għandhom il-Ġesu magħhom, il-protagonista tal-istorja, is-suġġett prinċipali tad-diskors li kienu qegħdin jagħmlu flimkien. Interessanti għax dan kollu jiġri fil-ħajja tagħna. Aħna nitkellmu fuq il-ħajja tagħna, fuq l-esperjenza tal-ħajja tagħna, bħal kieku Ġesu m'għandux jaqsam. U kultant nistaqsu Alla fejn hu u ma jkollniex il-kapaċità li naraħ tassew bajnejna. Il-Vanġeli jgħidilna li kellhom xi ħaġa f'għajnejhom li żommhom milli jarfuh. U din hija l-esperjenza tagħna, dan jiġri lilna. U Ġesu jibqa' miexi magħhom, mhux biss jidħol f'nofshom jersaq lejhom, imma jibqa' miexi magħhom. Ġesu ma jsolvilhomx il-problema mill-ewwel, kif forsi nippretendu aħna u nixtiequ aħna. Aħna nippretendu li meta jidħol Ġesu f'ħajjitna, anki jekk ma nindunawx, nippretendu li l-problema jsolvija mill-ewwel, imma Ġesu ma jaħdimx hekk. Għaliex ma jaħdimx hekk? Għax Ġesu jirrispetta ħafna mhux biss il-libertà, ma anke l-kapaċità tal-bniedem. Jekk jien kull darba l-bniedem ikollu diffikultà, nipprova nsolvijielu, dal-bniedem qatt mhu se jitgħallem jaffronta diffikultajiet. U għalkemm li dak il-ħin jarani anġlu, però meta jgħaddi żmien li nkun qiegħed nagħmelu ħaġa waħda sempliċi, nkun qiegħed inħallih tifel żgħir. Inħallih bil-problemi tiegħu. Jekk ma ngħinux fis-solitudni tiegħu, fid-diffikultà tiegħu, fil-konflitti li għandu ta' qalbu li għandu fih, issib l-enerġija biex isolvi l-problemi, x'jiġri? Jiġri illi dik il-persuna jien minn għalija nkun qed ngħinha ma nkunx qiegħed inħallija tikber, ma nkunx qiegħed nagħtiha ċans tikber. Noqgħdu naqra attenti għax naħseb dan huwa wieħed mill-iżbalji l-kbar li nagħmlu mawlidna. Ma tfal tagħna tant sirna protettivi u xekk, it-tfal tagħna tant saru 1 u 2 u mhux iktar. Allura affukati fuqhom għax għalina saru kollu mhux bħal qabel, meta kienu 6, 7, 8 lil min ħadd jieħu jieħdu ħsiebek huma. 6, 7, 8. Imma meta għandek 1 jew 2, kif kollhom diffikultà u problema, isibu lilna lesti biex naqduhom biex nagħmlu dak li għandhom bżonn. Tajba. Ma rridux inħalluhom imutu bil-għaġġ it-tfal tagħna, però min-naħa l-oħra x'jista' jiġri. Mingħajr ma nindunaw nkunu qegħdin inneħħulhom is-sinsla. Mingħajr ma nindunaw nkunu qegħdin inneħħulhom il-kapaċità li jaffrontaw il-ħajja huma bil-kapaċità tagħhom bħala adulti. U allura Ġesu x'jagħmel? Kif irreaġixxi? Jistaqsi. Interessanti l-Vanġelu. Ma jgħidulhomx isma' mill-ewwel, isma' tgħodux tinkwetaw dak li qed titkellmu fuq jien, ta' kieku forsi kieku kont jien jew kien xi ħadd minnek kien jagħmel, jisolvi l-problema mill-ewwel. Imma Ġesu mhux hekk. X'intom tgħidu bejnietkom intom mixja? Mistoqsija, x'intom tgħidu bejnietkom intom mixja? Ġesu jipprova mhux biss ikun jaf x'inhu ma jgħidu, mhix domanda ta' kurzità, imma domanda ta' edukazzjoni, domanda ta' formazzjoni. Hija mistoqsija li tgħin lil dawn it-tnejn jindunaw tassew x'inhu għaddej minn moħħhom minn qalb. Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċu. Interessanti dal-Vanġelu għax hawnhekk insibu l-koordinati kollha u xek l-elementi kollha tal-mixja. Fil-mixja aħna kultant nieqfu, kunu blokkati, ma kunux nafu fejn se nagħtu rasna, fejn sejrejn. Fil-mixja kultant aħna nkunu b'wiċċna mdejjaq. Nkunu mdejqa bħal daw id-dixxipli. Ara kemm dan il-Vanġelu huwa għalina, ara kemm aħna qegħdin f'dan il-Vanġelu. Waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċ, imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa. Wiġbu għallu inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx ġar hemmhekk f'dawn il-jiem. Wieħed minnhom jismu Kleofa. Il-kelma Kleofa li huwa isem ta' raġel tfisser iben il-glorja. Iben il-glorja.
Jista' jkun li missieru kien xi ħadd jista' jew kien ma nafux, imma jibben il-glorja. Żgur li ismu u xek jekk il-persuna tiegħu kienet skont ismu, dak qiegħed ifittex xi ħaġa fil-ħajja, xi ħaġa importanti fil-ħajja. Immaġinaw dal-bniedem li qed ifittex xi ħaġa li jkun importanti fil-ħajja u jispiċċa frustrat, fallut. Bħalek, bħal ma jiġri lilna fil-ħajja tagħna. L-ieħor ma nafux min kien jew min kienet, setet kienet mara. Salluqa iħobb jagħmilha din illi meta ikun hemm episodju fil-Vanġelu sikwit isemmi żewġ persuni. U ħafna drabi fil-Vanġelu jsemmi raġel u mara bħala persuni. Raġel u mara pereżempju Zakkarija Eliżabetta, raġel u mara pereżempju Xmun u Anna li kienu fit-Tempju. Ok, Marija u Giuseppi, kollha mill-Vanġelu ta' Salluqa. Allura jista' jkun illi aktarx, l-istudjużi jgħidu li aktarx setet kienet mara din il-persuna l-oħra. Ma nissewx li Salluqa u l-Vanġelu tan-nisa. Għax hemm preżenza qawwija kontinwa tal-mara fih fil-Vanġelu. Il-bieraħ stess indunajna u xek li kienu n-nisa tlieta ma mhux biss kien hemm oħrajn magħhom. Tlieta jsemmihom bisimhom u kien hemm oħrajn magħhom. Jgħid dan il-Vanġelu kapitlu 8 li kien hemm xi nisa li kienu jimxu wara Ġesu u jsemmihom bisimhom. Il-Vanġelu mimli bil-preżenza tal-mara. Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem. Interessanti għax il-Vanġelu Salluqa sarkastiku ħafna. Qegħdin jitkellmu fuq il-protagonista tal-ġrajja u qed jgħidulu inti ma tafx x'ġara f'Ġerusalem, ma tafx x'ġara Ġerusalem. U jużaw kelma verament partikolari. Il-kelma barrani. Il-traduzzjoni tal-kelma Griega, traduzzjoni barrani, ma tantx difettuża ħafna għaliex għax il-kelma Griega hi para oikon. U il-kelma mhijiex aġġettiv bħal mi barrani, il-kelma hi verb para oikon. U para oikon tfisser xi ħadd li qiegħed il-barra imma mhux imbiegħed. Qiegħed il-barra minn erja ċirkoskritta imma mhux imbiegħed. Qiegħed ħdejn. Xaħat li qiegħed il-barra mhux imbiegħed. U din il-kelma para oikon ma nafx jekk iddoqqilkomx kelma bil-Malti. Il-kelma parroċċa ġejja propju minn din il-kelma para oikon. Interessanti, il-parroċċa hija dik li qiegħda l-barra imma mhux imbiegħda. Fi kliem ieħor. Il-parroċċa hija dik li qiegħda l-barra mill-komunità sa ċertu punt, qiegħda f'nofs il-komunità. Imma qiegħda l-barra mill-komunità għaliex? Għax bħalma l-barrani ta' verżjoni oħra tal-istorja, ta' interpretazzjoni differenti tal-istorja. Hekk ukoll il-parroċċa għandha l-irwol li tagħti interpretazzjoni. L-evanġelizzazzjoni li semmilna l-Papa 15 ilu tal-istorja tagħna, ta' dak li jiġrilna. Prattikament, kiekolna nitbedu ftit minn dal-Vanġelu nindunaw li għandna żewġ stejjer iduru. Għandna r-rakkont l-esperjenza ta' dawn it-tnejn, Kleofa u dak li jew dik l-oħra li kien hemm miegħu. U dik hija l-esperjenza tagħhom li tixbaħ ħafna lil tagħna, esperjenza ta' falliment normalment. Imbagħad hemm storja oħra ta' dan il-barrani illi hija l-istess storja ta' dawn it-tnejn, imma differenti għall-aħħar. Interessanti. Hija l-istess waħda u differenti għall-aħħar. Issa naraw iktar il-qudiem kemm hija l-istess waħda imma fl-istess ħin differenti għall-aħħar. Għax daw jirrakkuntaw preċejs kollox ġara, tappa wara tappa, tarġa wara tarġa, dak li ġara lil Ġesu. Fil-verità ma jgħidux affarijiet li mhumiex veri. Imma huma jkollhom interpretazzjoni waqt li Ġesu il-barrani para oikon. Dan ir-rwol sabiħ tal-parroċċa tal-Knisja, para oikon, li tkun qrib imma l-barra. Il-barra għaliex, qrib għaliex. Qrib għax hija tan-nies u man-nies u l-barra għaliex għax l-interpretazzjoni tagħha tkun dik ta' Alla. Mhux ir-raġunamenti tagħna, id-diskorsi tagħna, il-mod kif nirraġunaw aħna.
Forsi hawnhekk għandna ħafna x'nitalmu. X'ħafna drabi li jiġri jew li il-parroċċa timbela fil-mentalità, fil-kultura, fil-raġunament u ta' kulħadd tan-nies. U meta tagħmel hekk ma tkunx tagħmel l-irwol ix-xogħol tal-paraojkon tal-barrani. Ma tkunx verament parroċċa. U Ġesu jistaqsihom x'ġara. Kieku jkollna nippruvaw naqraw din is-silta blajnejn ta' persuna li tgħin lill-oħrajn ta' psikologu jew ta' counselor jew ta' terapista, għandna skills enormi jew ġewġa dal-Evanġelu. Skills enormi. Ġesu jistaqsi x'ġara. Interessanti għax aħna nirrakkontaw nkunu qegħdin infiegħu, in-narrattiva tagħna meta aħna nirrakkontaw, aħna ma nindunawx. Imma dawk il-persuni li t-tendenza tagħhom li meta jkollhom problema jridu jirrakkontawha jgħiduha, diġà jkunu qabdu triq li twassalhom li tibdilhom il-fejqan. Meta nkunu kapaċi nirrakkontaw, meta dak li jiġrilna nkunu kapaċi ninterpretawh u nesprimuh u ngħiduh ma' persuna oħra. U allura Ġesu jagħmel din il-biċċa xogħol, x'ġara. Jistimulawhom propju biex joħorġu minnhom l-esperjenza li kienu għexu. Għalulu, dak li ġara lil Ġesu ta' Nazaret li kien hawnhekk jibdew dak li għadni kif qedtilkom. Jibdew jirrakkontaw l-Vanġelu kollu preċejs dak li ġara preċejs mingħajr ma jiżbaljaw. Preċejs. Imma skont l-interpretazzjoni tagħhom, Ġesu jaf x'ġara, il-verżjoni ta' Ġesu l-istess bħal tagħhom tal-ġrajiet li ġraw imma l-interpretazzjoni hi differenti. U dan iġanna nirriflettu ħafna. Għax aħna meta tiġrilna xi ħaġa, irriflettu naqra. Ġralek xi ġralek, nagħtuh interpretazzjoni, ninterpretawh. Imma żgur li dik hija l-interpretazzjoni t-tajba. Aħna aktar milli nirrakkontaw ġrajja, ninterpretaw ġrajja, nagħtu interpretazzjoni ta' ġrajja. Kollox. Għanġibilkom eżempju sempliċi. Niftakar darba kont ma' tfal qed nurihom film, kien komiku il-film, komiku. U kien hemm it-tfal kollha jitku, kien hemm żewġ tfal jibku ħdejn xulxejn. Min jafx interpretazzjoni kien qegħdin jagħtu lil dik il-ġrajja. Illi ħadd ieħor kien qed jinterpreta b'mod komiku. U aħna l-istess nagħmlu bħal dawk it-tfal. U ħafna drabi, sfortunatament, l-interpretazzjoni tiddependi ħafna minn xiex. Minn l-interpretazzjoni komuni konvenzjonali li tagħti il-medja. Li jagħtu il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Issa Ġesu qiegħed jgħidil nisma' dak li jiġrilkom. L-istess ħaġa, imma kif ninterpretaj jien ma tinterpretajx id-dinja. X'garanzija għandna aħna li l-interpretazzjoni li nagħtu dik ta' veru, x'garanzija, m'għandniex garanzija. Imma għax hekk is-soltu u x'hekk. Għax kulħadd hekk jaħseb, m'għandniex garanzija. M'għandniex garanzija. Ġesu qiegħed jagħtina l-istorja tiegħu, l-interpretazzjoni tiegħu. U għaw is-sabiħ tal-Iskrittura, għaw is-sabiħ tal-kelma. Meta l-kelma tipprova tgħinna naraw dak li jiġrilna mhux blajnejn tagħna biss, imma blajnejn ta' Alla, dan hu s-sabiħ. Meta nħarsu lejn dak li jiġrilna blajnejn ta' Alla. Mhux blajnejn tagħna biss. U din mhux operazzjoni, mhux eżerċizzju faċli. Għax faċli ħafna li nista' nimmaġina li Alla li qiegħed jgħidli hekk jew hekk jew faċli nimmaġina, faċli. U tkun immaġinazzjoni tiegħi mhux dak li verament irid Alla. U għaw jidħol dik il-biċċa xogħol importanti li Sant Injas ta' Loyola kien isejħilha discerniment. Discerniment. Allura dawn jirrakkontaw il-ġrajja. Dak li ġara lil Ġesu ta' Nazaret li kien profeta Setan, fl-emilu fil-kliem qudiem Alla, qudiem il-poplu kollu, l-assassini l-kbar u l-kapit tagħna taħu fidejn il-gvernatur biex ikun ikkondannat għal mewt u salbuh kollox preċejs, ir-rakkont preċejs. Issa,
Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdil l-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Mela, dan ir-rakkont kif qegħdin jesprimuh, jirrakkontaħ lil Ġesu. Aħna konna nittamaw. U interessanti għax il-verb aħna konna nittamaw u fil-passat. Xirid juri, illi issa ma baqal nixtama. Konna nittamaw, issa ma baqal nixtama. Iġi immaġinaw daw kif kienu. Mela marru għal xi ħaġa. Skoprew li din il-ħaġa kienet illużjoni. Marru b'tama kbira li ħallew kollox daw. Kienet illużjoni. Issa mhux biss, issa ma baqalhomx tama l-qudiem. Mela, il-passat kien żbaljat, il-preżent ta' dwejjaq u l-futur mudlam. Baqal nixtama. Interessanti kif qegħdin iħarsu lejn ir-realtà tagħhom daw. Il-passat żbaljat, il-preżent ta' dwejjaq, il-futur bla tama. F'dik il-kelma aħna konna nittamaw. Hemm il-frustrazzjoni sieħa ta' dawn it-tnejn. U jiena naħseb li kultant jew ħafna drabi nistgħu nidentifikaw ruħna magħhom. Ma' dawn it-tnejn. Ġesu jiltaqa' magħhom f'din is-sitwazzjoni. Ma jridhomx aħjar biex jiltaqa' magħhom le, f'din is-sitwazzjoni jiltaqa' magħhom. U x'jagħmel Ġesu? Ok, kompli jirrakkontaw li uħud minn nisa tagħna ħasduna, marru minn ħdejn il-qabar, il-katavru tiegħu ma sabuħx. Qed jirrakkontaw il-Vanġelu li smajna l-bieraħ. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna, il-bieraħ sirna nafu li mar Pietru, ħdejn il-qabar, sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma raħx. U Ġesu hawnhekk jibda bl-istorja tiegħu. Jibda bl-interpretazzjoni tiegħu. Kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. Hawnhekk Ġesu juża żewġ kelmiet qawwijin ħafna. Il-kelma boloħ kemm intom bla moħħ, bla intelligenza, mhux bla fidi. Kważi jgħidu kemm intom bla sens. Bla sens. Mingħajr nus, il-kelma nus bil-Griek tfisser il-moħħ l-intelligenza. U mhux tal-lijek, tal-li tqal biex temnu mbagħad il-kelma Griega li hemm hija qalbkom marida, il-qalb marida. Il-qalb li hija ċ-ċentru tal-personalità fl-Iskrittura. Ġesu wara li semagħhom jirrakkuntaw, wara li ħalla dik l-istorja tidħol fih, għax meta nisimgħu aħna nħallu l-istorja ta' dak li jkun tidħol fina. U allura meta l-istorja ta' dak li jkun tidħol fina, anki l-persuni li jgħidu ilna dik l-istorja iħossuhom sikuri, aċċettati mill-qowejn, issa Ġesu jibda però jgħid il-verżjoni tiegħu. U l-verżjoni tiegħu li minni? Kemm intom boloħ mingħajr moħħ u qalbkom marida. Żewġ aġġettivi verament qawwijin. Biex temnu kull ma qalu l-profeti. U din hija l-problema tagħna. X'jiġifieri l-profeti? Fatt il-Vanġelu jkompli u ma kellux il-Messija jibbagħti dan kollu hekk jidħol fil-glorja tiegħu u beda minn Mosè, il-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fuq fl-Iskrittura. X'irid jgħidilna Ġesu? Il-ħajja tagħna, l-esperjenzi li jiġrulna aħna kif ninterpretawhom, bir-raġuni u bil-loġika tagħna, jew bil-inħarsu lejn il-kelma u nħalluha ddawwalna. Jew nħallu l-Iskrittura ddawwal l-istejjer, il-ġrajiet, iċ-ċirkustanzi, d-dwejja, l-inkwiet, il-ferħ ta' ħajjitna. Dan li jgħid Ġesu. Interessanti għax il-kelma użata beda jfissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura hi proprju din. Il-kelma hija li minna ġejja l-kelma ermeneutika. Il-kelma ermeneutika tfisser interpretazzjoni. Interpretazzjoni vera tal-istejjer tal-ħajja tagħna. Ta' dak li aħna nġarbu, ta' dak li aħna jiġrilna, ta' dak li aħna għaddejjin minnu bħalissa. Interessanti għax il-ħelsien, aħna ngħidu Ġesu ħelisna, mieta għalina, imma l-ħelsien jibda minn issa. L-ħelsien jibda meta jien ma l-interpretazzjoni tiegħi normalment tkun negattiva, qatt ma tkun realistika, qatt ma tkun ta' veru. Aħna meta tiġri xi ħaġa fil-ħajja,
nagħmlu l-idea tagħna mhux hekk u ma ninqalgħux minnha. Ma ninqalgħux minnha. Diffiċli biex ninqalgħu minnha. Ħu l-eżempju imutlek xi ħadd, tajjeb. Imut xi ħadd aħna kif nippruvaw nduru magħha. U mhux kulħadd tal-hemm waħda. Ġifieri nippruvaw l-emozzjoni tagħna ta' dwejja u tal-vojt nippruvaw nirrazzjonalizzawha. Mhux hekk miskin inġabar ta' kien fih ġabra. Miskin inġabar, kien fih ġabra l-istess, nirrazzjonalizzaw. Il-vojt tagħna nippruvaw nsibulu spjegazzjoni razzjonali ma dik għal-ftejt. Jew rabja lejn Alla, nirrabja lejn Alla. Jew sens taħtija, għax jien mesti għamilt hekk, mesti tkellem tit-tabib, mesti tkellem. Dawn huma l-modi kollha tagħna kif nippruvaw nimmaneġġjaw ma' ċirkustanza bħalma tista' tkun din tal-mewt. Il-Vanġel qed jgħidilna le isma'. M'hemmx differenza, m'hemmx separazzjoni bejn il-mejti u l-ħajjin. Dawk li għaddew għall-ħajja l-oħra, dawk qed jgħixu ta' veru, aħna qed ngħixu ta' biċċajtaw. Din l-interpretazzjoni tal-Vanġelu. Imma li ma tkaxkarna. Din ix-xewqa li kollha għandna, kemm nixtiequ li din il-ħajja ta' biċċajt u l-ħajja li ġejja ħafna ħjar minn din, nixtiequ jew le. Iwa jew le. Jekk naħseb, mhux hekk? Jew il-biża li mhux hekk, xi mexxina. Imma forsi, imma jistax ikun li daħku bina dal-qasisin. Imma jistax ikun li xi mexxina, il-biża jew ix-xewqa? Il-biża. Hekk jew le. U allura minħabba fekk li għandna bżonn kontinu nisimgħu l-kelma. Il-biża kif daħlet il-biża? Bid-dnob. Il-biża hi l-frott tad-dnob. L-egoiżmu x'jagħmel? L-ewwel frott tal-egoiżmu x'inhu? Il-biża. Il-biża. L-ewwel frott tal-egoiżmu il-biża. Il-biża li se nqerdu, il-biża li ma nkunux aċċettati, il-biża li tiġrilna xi ħaġa fis-saħħa tagħna, il-biża. Dak hu l-ewwel frott tal-egoiżmu tagħna. Mela meta ngħidu Ġesu jeħlisna, biċċa xoq verament Ġesu jeħlisni. Meta jien nipprova niġġieled jew niġġieled u nitħabat biex ninterpreta biex naqra il-ġrajiet ta' ħajti skont kif jarahom hu. Bil-kelma tiegħu u mhux bil-raġuni ta' moħħi. Allura beda minn Mosè u l-profeti jfissrilhom kull ma kien hemm fl-iskrittura fuq. Meta qorbu lejn ir-raħal wara xi satejn u nofs mixi u għamel ta' birħu li kien se jibqa' sejjer. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm kemm sabiħa, ibqa' magħna. Meta ssib persuna li tagħti sens lill-ħajja tiegħek. Kemm sabiħa. Meta issejb sitwazzjoni, issejb grupp, issib ħabib, issib ħabiba illi tgħinek tiskopri s-sens tal-ħajja ta' ħajtek. Ibqa' magħna. U min iktar minnu, min iktar minn Ġesu. Min jagħti sens ta' veru l-ħajjitna. Min. U daħal biex joqgħod magħhom. U l-Vanġelu jispiċċa bil-Ewkaristija. Interessanti għax jekk tinnutaw hekk għandna l-ewwel qudiesa. L-ewwel qudiesa. Għandna l-eżami tal-kuxjenza fil-bidu, ħuti u narfu ħtijietna, dawk jitħattu jġildu bejniethom. Imbagħad għandna x'għandna wara? Għandna l-qari, l-Iskrittura. Ġesu beda jfissirhom l-Iskrittura dak kollu li ntqal fuqu. Saħansitra mill-kredu, salbuh, mied difnuh, qalu l-kredu, però mingħajr fidi. Huma l-kredu. Imbagħad xiġri, imbagħad hemm ukoll l-Ewkaristija. Interessanti ħafna li l-Ewkaristija tiftijem jekk ikun hemm mixja mal-kelma tal-qabel. Ġesu mexa magħhom bl-Iskrittura. L-Ewkaristija jekk mhijiex akkumpanjata mill-Iskrittura jew preparata bl-Iskrittura, tispiċċa rit maġiku. Rejt maġiku. Jien immur nieħu l-ostja u x'hekk ngħidu. Għaw minna li ħad tiġri xi ħaġa, ma jiġri xejn. Ma jiġri xejn. Jiġri jekk hemm triq jekk hemm mixja qabel ta' esperjenza mal-kelma. Għax dak il-ħin tinduna tas-sew, taraf tas-sew li Ġesu ltaqa' miegħek. U Ġesu mhux ta' moħħi, imma Ġesu tal-Iskrittura, Ġesu ta' veru.
U x'jagħmel Ġesu? Qatt fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, qal il-barka qasmu u tawlhom dawk l-erba' verbi famużi tal-Ewkaristija. Laqa l-ħobs, irringrazzja, mhux se nidħlu fihom illum. Min jilqa' id-doni ta' Alla, jirringrazzja u jaqsam u jagħti. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, interessanti. U kif jarfuh x'jiġri? Il-kelma għab minn qudiemhom tiżvijana għax mhix traduzzjoni preċiża. Ma baqax jidher. Baqa' ma baqax jidher. Mhux għab, għax aħna bab nifhmu sparixxa. Le. Baqa' ma baqax jidher. Kif jiġri fl-Ewkaristija? Baqa' ma baqax jidher. Għaliex? Għax issa għajnejna infetħulna. Fil-ħobs maqsum hemm il-preżenza tiegħu. Il-Vanġelu miktub ħafna dettalji. Vanġelu verament il-ktieb tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minnha. U x'jagħmlu dawn? X'jagħmlu? Iħarsu lura kemm sabiħa. Wieħed li ieħor ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina u huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. U x'jagħmlu? Dak il-ħin stess, dawk li kienu qegħdin jibżgħu, dawk li telqu minn Ġerusalemm, imorru lura. Imorru lura. Imorru lura fejn ħuthom, fejn sħabhom fil-komunità. Għaliex? Għax għamlu esperjenza ta' Ġesu ħaj. U aħna msejħin nagħmlu din l-esperjenza ta' Ġesu ħaj fiex, fis-speħ tal-kelma kif qed nagħmlu issa. Jekk int ħassejt li xi kelma minn dan li jedna hawnhekk tagħmel sens, il-mulej ħaj laqalilek. Jekk int ħassejt li xi kelma minn dan li jedna hawnhekk tagħmel sens, il-mulej ħaj laqalilek. U l-Ewkaristija, il-qudisa ta' nhar ta' Ħadd. Li nittamaw li nerġgħu nirkupraw, mhux biss nerġgħu nirkupraw dawk li konna diġà niġu u ħallejnija minħabba l-Covid, imma anki dawk li ma ħassewx jew ma kinux iħossu l-bżonn tagħha. Jibdew jistaqsu jgħidu ma għalfejn x'sens tagħmel din il-qudiesa. X'sens tagħmel il-qudiesa. U x'jiġri? Jiġri li meta jiltaqgħu mal-oħrajn jaqsmu l-esperjenzi flimkien. Kemm sabiħa. Fl-aħħar mill-aħħar dak li jiġri fil-komunitajiet insara. F'komunità nisranjeri tipprova timxi ta' veru. Tisma' l-kelma talla, tiċċelebra l-Ewkaristija u tipprova tixxerja ma' xulxejn din l-esperjenza. U Ġesu huwa ħaj. Noqgħdu naqra attenti u nispiċċa bija. Għax aħna fl drabi meta ngħidu irxoxt nimmaġinaw rianimazzjoni ta' katavru, jiġifieri xi ħadd li kien mejjed u jerġa' jibda jħarrek idejh, saqajh, rasu, jibda jitkellem hawn bil-wieqfa. Mhux riżurrezzjoni dik. Dik hija rianimazzjoni ta' katavru. Il-Vanġelu ma jitkellemx minn dan, ma jitkellem minn riżurrezzjoni. Jitkellem minn mod ġdejd ta' kif tgħix, ta' kif tkun ħaj. Mod ġdejd li ma jaqax taħt is-sensi tagħna. Dawn l-istejjer tal-Vanġelu, id-deriet ta' Ġesu, saru seħħu sempliċement biex aħna nidħlu f'din id-dimensjoni ġdida. Waħda mir raġunijiet għalfejn ma kinux jarfuh lil Ġesu. Propju dejn. U l-Vanġelu, l-Apostli ma kinux jiddejqu jgħidu li ma kinux jarfuh. Forsi li kien ieħor biex jikkonvinċini żgur li kien Ġesu, kien jgħidu jiena raftu ta' minn hekk u minn hekk u jiena. Le. Le. L-Apostli m'għandhomx din il-problema. Jafu li kien Ġesu u jafu wkoll li ma kinux jarfuh. Jitolbu l-mulej biex niltaqgħu miegħu ħaj. Hekk jista' jkun ukoll li niltaqgħu miegħu ħaj fi żminijietna anke fil-barranin li hawn iduru ma' saqajna. U li kultant aħna narawhom żejda. Jista' jkun li kif tgħid it-talba tal-10 ta' frar ta' San Pawl tal-Qudies hekk tgħid meta laqgħu l-barranin is-srietna il-Maltin, meta laqgħu l-barranin indunaw li kienu qegħdin jilqgħu l-anġli. Skoprew li laqgħu l xi ħadd li għamlilhom ħafna ġejt. Forsi aħna mmorru bl-idea li aħna ser nagħmlu l-ġejt il-barrani bħalma ġara hawnhekk. Jibqa' magħna, jidħol magħna, nilqgħu l-Ġesu, se jagħmlu xi ħaġa lilu u skoprew illi huwa għamel xi ħaġa lilu, mhux huma lilu.
Minn nhar il-ħadd li ġej l-qudiem il-lezzjoni divina tibda ssir fis-santwarju ta' Pinu fis-7:30 ta' filgħaxija. Nhar is-Sibt il-qudiem, nhar is-Sibt li ġej l-qudiem nhar ta' Sibt. Fis-7:30 ta' filgħaxija fis-santwarju ta' Pinu. Il-mulej magħkom. Iberikkom iħariskom alla lista kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Inroddu ħajli l-Alla. Alleluja, alleluja. Lejt it-tajjeb il-kulħadd lilkom u l-familji tagħkom u speċjali l-morda u l-dawk li qegħdin ibatu. Dan l-innu sabiħ illi qed iwaslilna l-kor dioċesan ta' Żgħażagħ illi fih jidwi wkoll il-ferħ tal-Għid illi kantajna u ħabbarna bl-Alleluja matul dan il-lejl qaddis illi għadda, iwassalna fit-tmiem din ix-xandira diretta għall-Lezzju Divina f'dan il-ħadd qaddis tal-Għid il-kbir tal-Mulej Ġesu. Iċċelebrajna mal-Knisja kollha din l-akbar festa tagħha, festa li l-Knisja tkompli tiċċelebra b'intensità matul din l-ottava 8 tiem illi ġejjin jibdew millum u anki tul il-50 jum tal-Għid illi kif ħabbar l-isqof aktar kmieni matulhom ser inkomplu wkoll bil-Lezzju Divina illi issa għalkemm tkompli matul dan iż-żmien imma tibdel il-post u se nkunu qed inwassluha mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pino kull nhar ta' Sibt fis-7:30 ta' filgħaxija dritt wara l-Qudiesa illi tixxandar minn hemmhekk ukoll fis-6:30. Aħna minna ħatana ma tbaqalna xejn li f'nirringrazzjawkom illi kontu magħna u segwejtuna, nistednukom minn issa tkomplu segwuna kull nhar ta' Sibt u sakemm nerġgħu niltaqgħu minn qalbna nixtiequlkom lejt it-tajjeb. Thank you.